Wara li sar xogħol tajjeb minn amministrazzjonijiet diversi fil-passat, illum b'dawn il-garanziji ġodda l-Partit Laburista qed jerġa' jieħu l-leadership fil-qasam soċjali. Għal dan Andrew Azzopardi, lecturer dwar l-istudji tal-komunità, u tkellem ukoll dwar kif il-proposti tal-Partit Laburista qegħdin jerġgħu itellaw fuq l-aġenda nazzjonali is-sitwazzjonijiet ta' kuljum li jaffrontaw il-persuni b'diżabilità. U jitkellmu mod ċari u jgħidu kif din l-aġenda marret kważi stelt, kważi moħbiet, kważi taħt ir-radar tad-diskussjoni. U li huwa interessanti u li huwa sabiħ u li huwa pożittiv huwa li din l-aġenda issa raġet qiegħda fuq il-mejda. Jiddeskrivi dak li qed jipproponi l-Partit Laburista bħala proposta ambizzjuża. Dan huwa qasam li issa raġet poġġa fuq l-aġenda qed nitkellmu fuq. Il-proposta li qed jagħmel il-Partit Laburista hija proposta kbira, hemm mhix ċajta, ġifieri hija proposta qawwija ħafna. Proposta iżda li meta tiddaħħal fis-seħħ ser ikollha effetti daqstant ieħor importanti. Hija breath of fresh air u naħseb hija wkoll tinstiga ħafna xprunar ta' affarijiet oħra. Pereżempju, il-vuċi tal-persuni b'diżabilità, l-involviment tal-ġenituri, is-sens ta' indipendenza, is-sens ta' solidarjetà li jkun soċjetà li twiżen lil xulxin. Fl-aħħar nett huwa enfasizza l-effett pożittiv li l-garanzija tal-Partit Laburista jkollha fuq il-ġenituri tal-persuni b'diżabilità. Fil-mument li jkolli dan il-mekkaniżmu jiena tinserraħ moħħ il-familja fejn tkun tista' tibqa' tiffoka fuq id-day-to-day issues għaliex jiena moħħni mistrieħ li dawk il-flus li ġemmajt jew kellha ir-residenza li ġejt imwiegħed li se jkolli dawk qegħdin in place. U allura jien nista' ara l-ħajja tiegħi ara x'nifs nieħu